9 ta' Ottubru, San Dionisju, isqof u martri u sħabu martri, ħadu l-martirju għal-ħabta tas-sena 258. Skont tradizzjoni, San Dionisju magħruf ukoll bħala San Denis twieled l-Italja. Għal-ħabta tas-sena 250 mar Franza flimkien ma' 6 minn sħabu u sar l-ewwel isqof ta' Pariġi u flimkien ma' San Rustiku Assis u ma' Djaknu San Eleuterarju ħa il-martirju mhux il-bogħod minn Pariġi. It-tradizzjoni tgħid li l-ħidma tagħhom biex jikkonvertu lin-nies għall-Kristjaneżmu kienet tant effettiva li l-qassisin pagani instigaw lill-Gvernatur Ruman biex jarresthom. Wara li żammewhom żmien twil fil-ħabs, qatluhom bil-qtuħ tar-ras u tefgħu ġisimhom fix-xmara Siena fis-sena 258. Katulla mara Nisranija ħadet il-ġisma tagħhom u difnithom qrib il-post fejn inqatlu. L-insara bnew daqsxejn ta' knisja fuq qabarhom u biż-żmien inbniet l-abazzija famuża ta' Saint Denis fejn huma miżmuma ir-relikwi ta' dawn it-tliet qaddisin u fejn ukoll għal żmien twil kienu jindifnu is-slaten ta' Franza. Fl-arti iġibu lil San Dionisju bħala isqof qed iżomm rasu f'idejh għax hemm leġġenda li tgħid li hu sofra il-martirju f'Mont Marte, għolja tal-Martri f'Pariġi, imma reġa' qam mill-mewt u minn hemm mexa b'rasu f'idejh lejn il-post fejn kellu jiġi midfun. Illum hemm l-abazzija li ġġib ismu. Tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu l-leħen ta' bin il-bniedem u joħorġu. Dawk li jkunu għamlu it-tajjeb iqumu għall-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu ħażin iqumu għall-kundanna. Ġesu fi Ġwanni kapitlu 5 versi minn 28 sa 29. Għal darb'oħra għandna l-każ ta' qaddis li dwaru nafu ftit u li mhux magħruf, iżda wieħed li l-kult tiegħu kien parti figuruża tal-istorja tal-Knisja għal sekli twal. Nistgħu nikkonkludu biss li l-impressjoni profonda li dan il-qaddis għamel fuq il-poplu ta' żmienu jirrifletti ħajja ta' qdusija straordinarja. F'dawn il-każijiet hemm żewġ fatti fundamentali. L-ewwel wieħed li kien raġel kbir u li ta' ħajtu għal Kristu u t-tieni li l-Knisja qatt ma nsitu, simbolu uman li jfakkarna li Alla qatt ma jinsina. Il-bnedmin apostoliċi bħal San Dionisju li ikkonvertew ħafna nies għal Kristu kienu mimlijin bl-Ispirtu tiegħu u aġixxew u għexu għalih biss u mataw ħajjithom biex ixerdu r-reliġjon tiegħu, konvinti li l-ġid tal-individwu u n-nazzjonijiet jiddependi fuqu. Infatti fuq ir-reliġjon tiddependi s-sigurtà u l-istabilta tal-gvern u tas-soċjetà kollha. Il-liġijiet tal-bniedem huma dgħajfin wisq biex irażnu lil dawk li jinjoraw u jirriġettaw il-liġi ta' Alla. Sakemm il-kuxjenza tal-bniedem ma tkunx iffurmata mir-reliġjon u marbuta bil-praċetti tagħha, il-passjonijiet tiegħu tant jasruh li l-impuls tal-inklinazzjonijiet ħżiena iwassluh għal kollox, hekk li jasal biex jieħu vantaġġ minn kollox. U jekk ikun jista' fis-sigriet u b'mod li ma jingħatax kastig. Ir-reliġjon vera għal kuntrarju tassigura l-għena veru, il-paċi u l-ferħ fost il-provi l-aktar qawwija, is-sigurtà fil-mewt innifisha u wara l-mewt l-akbar premju glorjuż u etern f'Alla. Kemm għandna għax inkunu grati għalhekk lejn in-nies li ppritkaw ir-reliġjon vera fost ħafna diffikultajiet, provi u persekuzzjonijiet. U wkoll lejn dawk li qed jippritkawha fi żminijietna, animati mill-istess spirtu. U kif bir-reqqa għandna nevitaw il-persuni, il-kodba,
il-perjodiċi, l-istazzjonijiet u kull forma ta' midja oħra li qed ixekklu u jippruvaw iġibu fix-xejn il-fidi nisranija u qaddisa tagħna billi joħolqu ħrejjef u liġijiet ibbażati fuq dak li jaqbillu l-bniedem. U inti tfittex bil-għaqal kollu sorsi li jgħinuk aktar milli jfixkluk fil-fidi nisranija tiegħek? Kemm tirsisti biex tikber u titgħallem dejjem aktar dwar ir-reliġjon nisranija li tħaddan li għaliha eluf ta' nies mietu martri. Ix-xandar dak li temmen bi kliemek u bemilek ħalli bħal San Djonisju tressaq l-erwieħ lejn Kristu? Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, intbat lil San Djonisju u sħabu biex ixandru l-glorja tiegħek lil pagani u qawwejthom sal-aħħar fil-martirju tagħhom. Atina li bħalhom immaqdru d-dinja u r-risq tagħha u li ma nibżgħu minn ebda taħbit li hija tqanqal kontra tagħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.